L-lum kellna laqa mal-Alternattiva Demokratika, f'din il-laqa ħareġ illi l-Alternattiva Demokratika u l-Partit Nazzjonalista huma kapaċi jaqblu fuq is-sustanza tal-politika illi ħadnu. Ġejna preżentati b'dokument min-naħa tal-Alternattiva illi jidħol fuq il-policy positions tagħhom fuq numru ta' issues. U onestament ir-reazzjoni tagħna kienet illi fuq is-sustanza ta' x'inridu nagħmlu bħala partiti politiċi tista' tgħid illi hemm qbil. Give or take xi dettalji żgħar. Però hemm punt illi kemm għalina u kemm għall-Alternattiva Demokratika huwa dak li jgħidulu il-punt li huwa l-breaking point li huwa red line. Dan il-punt hu illi il-Partit Nazzjonalista jrid juża il-formola illi aħna qed nużaw mal-Partit Demokratika illi min ser jingħaqad f'din il-Forza Nazzjonali jikkontesta l-elezzjoni taħt il-kappa tal-Partit Nazzjonalista fil-waqt illi il-pożizzjoni tal-Alternattiva Demokratika hija illi dan m'għandux isir imma kulħadd għandu jikkontesta taħt isem differenti. Aħna preżentajna proposti u hemm proposti li hemm numru ta' qbil fuqhom, imma kif qal Dr. Busuttil hemm dar red lines li propju huwa l-isem tal-lista. Lesti tagħmlu koalizzjoni mal-Partit Laburista? Le. Għaliex aħna qegħdin hawn propju biex innaħħu lil nies bħal Keith Kembri, lin-nies bħal Konrad Mizzi li l-hom sena u xahar jitmejlu bina li waqqawna wiċċna l-art u żball enormi tal-Prim Ministru Joseph Muscat li ilu jiddefendihom dal-ħin kollu u wassal il-pajjiż għal dan il-kriżi istituzzjonali.